inaqdet magħna Corazon illi ser tkun qed tniedi album ġdid ta' kanzunetti illi żgur ser ikunu joġbukom bħalma kienu joġbukom l-albums tagħha ta' qabel. Però xi ħaġa partikolari illi għandha Corazon hija l-lingwa Maltija għaliex dejjem tkanta bil-lingwa Maltija xi ħaġa naħseb tipika tiegħek illi ftit naraw hija verament xi ħaġa sabiħa li tolqot ħafna lil-Maltin. Bonġu Corazon, kif inti? Bonġu lilkom, tal-istedina, lit-telespettaturi kollha. Kif qed tħossok hekk issa żmien il-milied dal-waqt? Iva, żmien il-milied żmien eċitanti ħafna lija għaliex ġej il-milied imma partijek fil-bidu tas-sena. Eżatt, ħanniedu dan l-album il-ġdid li propju jismu Għalbejħ. Ovvjament ħafna. Ekku, dik hija l-logħba bil-kelma. Imma jinvolva ħafna xogħol. L-iktar ħaġa importanti hi li n-nies jattendu għal din it-tnedija, jiġifieri fil-verità dak ix-xogħol kollu ma jkun jiswa xejn mingħajr udjenza bħalma kont qed insegwi lis-Sinjur qabel. Kemm importanti li l-artisti kollu udjenza, min japprezzah, min japprezza x-xogħol tiegħu inkella dak li nagħmlu jkun fil-vojt. U għalhekk din l-għajnuna tgħinni, jiġifieri grazzi ħafna tal-li qed tgħinuni xeres il-kelma dwar dan l-album il-ġdid. Ftit ta' snin ilu inti kellek l-ewwel album tiegħek Hawnien. Kif laqgħuh il-poplu Malti dan l-album? B'sorpriża kbira kien mill-qoħ tajjeb ħafna. Meta kont għamiltu ħafna nies li kienu madwari dak iż-żmien kienu jgħiduli album bil-Malti minħa jixtieq. Kollha kanzunetti bil-Malti. Kollha kompożizzjonijiet tiegħi bħala kantawtriċi. Propju 5 snin ilu kien? 5 snin preċiż, ġifri f'Jannar kolli l-anniversarju ta' 5 snin bid-data ġifieri, bil-ġurnata. 5 snin wara s-sedina hawnhekk għal dan l-album. Għal dan l-album il-ġdid, eżatt. Imma b'sorpriża kbira ġifieri ndunajt kemm kien għawaġġ tantu hekk illi l-kanzunetti marru tajjeb ħafna. Illum nazzarda ngħid li kanzunetta bħal id-dar tan-nanna jafa kważi kulħadd. Imma partijek naħseb illi kixef dan l-aġ kbir li kien hawn għal kanzunetti ġodda bil-Malti għax aħna kanzunetti u repertorju bil-Malti tal-passat għandna sabiħ ħafna u għandna biex nitkesħu. Imma kemm għandna rappreżentazzjoni fil-preżent. U nemmen illi dan l-album liħor kien strumentali biex anke artisti oħra bdew għamlu koraġġ u kitbu bil-Malti u kollu l-lum għandna xena veru sabiħa. U dan it-tieni album jiġi issa f'dan il-kuntest ġdid. Però propju se tagħmel ukoll kollaborazzjoni fl-album tiegħek minn tista' tkun waħdek referenza għal kanzunetta partikolari, il-kliem poeżija li tippersonifika l-lingwa tagħna u hija kollaborazzjoni ma' Paul Giorda Majna. X'għandha? Kollaborazzjoni interessanti, din hija propju kanzunetta dwar il-lingwa tagħna li kieku tista' titkellem il-lingwa tagħna, x'tgħidilna, x'ikunu l-emozzjonijiet tagħha. Esperiment kreattiv insomma li għamiltu flimkien ma' Paul illi huwa marbut ħafna mal-mużika bil-Malti, huwa persuna brava ħafna kemm bħala kompożitur kif ukoll bħala performer. Ħafna. U kollaborajna flimkien fil-kitba u anke fl-eżekuzzjoni għax se jkun qed ikanta u jdoq il-pjanu f'din il-kanzunetta wkoll. Kollaborazzjoni oħra hija ma' Neville għaliex għamilna flimkien għamilna kanzunetta ta' mħabba. Kif tħobbni inti? Kif tħobbni inti isima proset. U din hija kanzunetta ta' mħabba per eċċellenza. Naħseb illi llum fix-xena wkoll neqsin minnhom kanzunetti bil-Malti. Tema soċjali popolari ħafna li kollna kanzunetti b'temi soċjali anke fil-festivals, imma kanzunetta li propja titkellem dwar it's a love song, a pure love song. Naħseb illi din se tkun edda timla ftit voice. Esperimenti fl-album tiegħek qed naraw ċertu konsistenza li pereżempju tal-lingwa Maltija kurjusa biex nismaħħa li immaġina verament kieku l-lingwa kapaċi tkellimna x'kapaċi tgħidilna u jekk kapaċi xi tbeżbiża wkoll. Però ser ikollok ukoll minkejja dawn il-kollaborazzjonijiet ma' persuni individwali għandek ukoll l-Orkestra Nazzjonali involuta fl-album tiegħek. Ekku bi pjaċir kbir, l-arranġamenti kollha saru minn Aurelio Belli li hu ħosib ħafna arranġamenti anke tal-orkestra jiġifieri esperjenza ta' kif iżewweġ il-pop mal-klassiku għandu ħafna. U ħaħsib l-arranġamenti ju fl-istudio daħalna l-orkestra wkoll flimkien ma' Rhythm Section kelli grupp ta' mużiċisti illi mbagħad taw dik ix-xejra aktar moderna u pop. Imma l-parti klassika saret mill-orkestra, membri bravi ħafna tal-orkestra, u dawn se jnaqdu miegħi fit-12 ta' Jannar tnedija, jiġifieri min se jiġi se jesperjenza l-album propju kif kien recorded bil-orkestra u bir-Rhythm Section ukoll u bis-sem ta' dawn il-kollaboraturi li ħadu semm ukoll fl-album. 12 ta' Jannar, fix-ħin ħinijiet minn fejn jistgħu biżżejjed dettalji. Ara, 12 ta' Jannar fit-8 ta' flaxija, jiena vera nixtieq nistieden lil dawk kollha li jħobbu l-mużika bil-Malti, anke dawk li mhux soltu jersqu lejn il-kultura, x'jiena dejjem sibt li l-udjenza tiegħi
mhux biss magħmula minn nies illi s-soltu jmorru teatru u jaraw il-mużika u jisimgħu il-mużika, imma anke persuni illi qed jerġgħu jiskopru mill-ġdid li mħabba tagħhom għall-kanzunetti Maltin. Allura m'hemmx għalfejn tkun xi persuna illi nkollu tmur it-teatru u nkollu tattendi l-kunċerti. Dawn il-kanzunetti huma stejjer kull waħda bħal mi fid-dar tagħna hemm stejjer oħrajn, ġifieri kull kanzunetta tirrakkonta storja u jiena nixtieq illi nieħu lill-udjenza tiegħi tul vjaġġ ħajiskopru 12 kanzunetta ġdida kull waħda b'realtà, b'emozzjoni, b'istorja differenti. Fl-Università ta' Malta, is-sala se temm eżammit, il-biljetti jistgħu jinkisbu bħalissa qegħdin għandna early bird offers ukoll, ġifier prezzijiet vera ridikoli sempliċement biex nagħmel kuraġġ lil dak li jkun li attendi, ticketline.com.mt. U rigali ideali wkoll għal min għandu l-rabat tiegħu jew iħobb il-mużika bil-Malti. Għaliex tieħu esperjenza. Inti ġejt hemmhekk smajt l-orkestra ma parti minn hekk tnebbaħt forsi xi waħda minn daw il-kanzunetti li ktibtina titkellem anke dwarek, jew dwar il-familja tiegħek, jew dwar il-ħsibijiet tiegħek, jew dwar l-emozzjonijiet tiegħek. U proprju dik is-sala bħalissa qiegħda mimlija bil-gradwazzjonijiet. Żgur, nawguraw il-kulħadd. Se titrasforma ruħha għal Corazon sabiex tkun tista' tagħmel it-tnedija tiegħek ukoll. Però l-album se jinkludi wkoll kanzunetti li rebħu diversi awards partikolari. Ġifieri għandek rebbieħa Anja tal-Poplu u nistennik illi kienet rebbieħa premju tal-aktar kanzunetta oriġinali fl-Anja tal-Poplu 2018. Ġifieri mhux biss ser ikollok xi ħaġa ġdida, ma ser tinkludi wkoll dawn id-diski li rebħu. X'ħeġġek sabiex titfaħħom fl-album? Dawn huma kanzunetti li ġiġa huma ftit magħrufin se jsir kif tgħid inti li rbaħt biha fl-2016 u nistennik. Ovvjament dawn diġà għandhom ftit in-nies diġà jafuhom ftit. Allura dawk jgħinuni anki sabiex l-album jasal iktar malajr. Għaliex mhux faċli illi inti tniedi album ta' 12 kanzunetta ġdida mingħajr ma qabel tikxef xi ħaġa minnu. Kważi huwa riskju ieħor. Imma din għamilta b'mod konxi, ġifieri dawn huma l-uniċi żewġ kanzunetti li jafu n-nies, ma bdejtx noħroġhom single wara single u mbagħad wara ħriġt l-album. Il-biċċa kbira tal-kanzunetti qatt ma jafhom ħadd se jiskopruhom biss fit-12 ta' Jannar. Ġi ma nistax tgħidilna iktar hawnhekk. U żgur nista' ngħidilkom mela le sempliċement qatt ma nsemgħu daw. Affaxxinat bl-isem, ġifieri inti tajtna l-ismijiet u nixtieq nagħmel referenza l-ismijiet għax kważi jisek ftaħt ktieb u qed taqra ktieb mill-novelli. L-appartament fil-5 solar. Hawnhekk kważi tistenna xi storja partikolari dwar xi ħadd li jgħix f'dan il-5 solar tal-appartament. Imqara l-ftit, l-istil il-binar. Huma l-ismijiet huma verament eċitanti fis-sens li jorqtuk mal-lowri li sek ftaħ ktieb u qed taqra novella wara novella wara novella. Forsi tgħidilna xi ħaġa żgħira dwar dawn il-kanzunetti. Kif qedlek kull kanzunetta titkellem dwar storja, dwar realtà, pereżempju l-appartament fil-5 solar veru titkellem dwar is-sitwazzjoni tal-lum fil-flats x'jiġri u dwar ġibda storja ta' mħabba fil-kontest ta' daw l-appartamenti. Hemm il-kanzunetta Buġibba li titkellem dwar is-sjuf fi żmien ieħor għax illum Buġibba hija differenti. Meta konna inqattaw is-sjuf hemmhekk bil-kopp u bil-ġelati tal-gallettina, ġifieri xi ħaġa li ħadd toħodna lura. Imqara l-ftit hija kanzunetta dwar missieri, nittama li hija kanzunetta wkoll dwar il-missirijiet l-oħra, dwar kemm il-missirijiet jagħmlu għall-atfal tagħhom. Imbagħad hemm kanzunetti bħal kif qed tgħid inti l-istil il-binar illi titkellem dwar in-natura tagħna tal-bniedem. Kif dejjem nixtiequ dak li m'għandniex. Irridu l-istil il-binar kważi. Jiġifieri meta jkollna xi ħaġa nibdew nixxenqu għal dik tal-ġar tagħna. Nixxenqa tal-bniedem u fin-natura. In a nutshell, ġifieri t-temi. Imma għalhekk qedlek nittama li dawn il-kanzunetti ma jibqgħux tiegħi imma jsiru għax jitkellmu fil-verità dwar kulħadd, dwar. Ma prattiċi ħafna u naħseb li kulħadd jgħaddi minnhom fil-verità. Ma stejjer li b'xi mod jew ieħor jekk mhux aħna għaddew il-familjari tagħna, ġifieri naħseb li ser ikunu qed imissu wkoll il-ħajja ta' dak li jkun qed jismagħu, naħseb li għalhekk jintoġbu wkoll nittama għax hija riskju. Huwa l-istess bħal meta taqra ktieb. Jiena niftakar kienu jgħiduli jew anke t-teacher stess jew l-għalliema għaliex taqra jew għaliex tħobb taqra. Jien sinċerament tħobb taqra x'inti l-istorja li tkun qrajt tara kif inti mbagħad ħatamel għalik, ħatapplika għalik. Kulħadd applika differenti. L-istess kanzunetta ser tapplika għalik stess.
Corazon, grazzi. Grazzi lilkom. Tal-li kont Nixtieq nistedinkom ukoll biex intom tattendu. Issa bil-Malti verament. nibatilkom invit ħalli tkunu tistgħu tiġu intom ukoll. U nittama li anka l-udjenza kif qedtilkom m'hemmx għalfejn li intom tkunu s-soltu tmorru konċerti u teatri, jekk inti biss titkellem b'din il-lingwa diġà kanzunetta bil-lingwa li inti tħoss li ktar qrib tiegħek se tmislek qalbek, jiġifieri fit-12 ta' Jannar ejjew ħalli verament nuru kemm il-lingwa tagħna hi importanti u tadatta ruħ anke għal kanzunetti għal min kien joqgħod jgħid fil-passat li hija ħarxa, lingwa ħarxa u mhix tajba biex inkantawha. Ejja flimkien nagħmlu kuraġġ xulxin. Grazzi ħafna Corazon tal-li kont magħna.